Fi xar ta' april, mit-terminal tal-aeroport Malti għaddew kważi 514,000 ruħ, li jfisser irkupru ta' kważi 79% tal-livelli ta' traffiku ta' qabel il-pandemija. Fis-qarrija tal-Aeroport Internazzjonali ta' Malta intqal li d-dinja l-ogħla rata ta' rkupru li rreġistra l-aeroport sa' issa. Kważi 78% tal-postijiet fit titjiriet lejn Malta kienu mimlijin, li jfisser madwar 5 punti perċentwali biss inqas mill-livelli tal-2019 qabel faqqet il-pandemija. Il-vaganzi tal-għajt possibilment saw l-akbar spinta lit-traffiku. Fil-fatt, matul aktar ġimgħa impenjattiva tax-xahar li għadda bejn 18 u l-24 ta' april, l-Aeroport Malti laqa' kważi 133,300 passiġġier, li huwa kważi daqs kemm ġew irreġistrati passiġġieri fl-aeroport fl-ewwel xahar tas-sena. L-aqwa swieq tal-aeroport baqgħu l-istess kif kienu f'Marzu, jiġifieri l-Italja fil-quċċata tal-lista u jsegwa kien hemm ir-Renju Unit, Franza, il-Ġermanja u l-Polonja. Kienu diversi l-fatturi li waslu għal dawn iċ-ċifri b'saħħithom, fostom il-vaganzi tal-għajt il-kbir, l-iskeda ta' titjiriet tas-sajf u t-tneħħija tal-kumplament tal-miżuri b'rabta ma' l-ivvjaġġar. Fil-fatt, millum tneħħew l-list il-ħomor u ħomor skuri tal-pajjiżi għall-ivvjaġġar. Dan ifisser li tneħħa l-bżonn tal-awtorizzazzjoni għall-ivvjaġġar mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika għall-vjaġġar minn u lejn pajjiżi li sa issa kienu qegħdin fuq il-lista l-ħamra skura. Għalhekk millum biex persuna tidħol f'Malta, irid ikollha ċertifikat tal-vaċċin, ċertifikat ta' rkupru jew inkella riżultat ta' test negattiv għall-COVID, illi jekk ikun PCR irid ma jkunx ittieħed iżjed minn 72 siegħa qabel jew inkella 24 siegħa fil-każ ta' rapid test. Jekk persuna tonqos milli tippreżenta xi wieħed minn dawn id-dokumenti ikollha tagħmel kwarantina obbligatorja ta' xahar tiegħem, li tonqos għal 7 tiegħem jekk isir test li jirriżulta fin-negattiv. Tfal ta' taħt is-6 snin m'għandhom għalfejn jippreżentaw l-ebda dokument.